Għal darboħra l-Awtorità tax-Xandir sabet li x-Xandir pubbliku ħati ta' rapportaġġ favur il-Gvern ta' Roberta Bela. Da meta fl-24 ta' Marzu li għadda ċ-ċensura stqarrija tal-Partit Nazzjonalista. Dakinhar il-PBS naqas mill-rapport ta' stqarrija dwar it-tilwima industrijali tal-MUMN mal-Gvern brabta mal-ftehim kollettiv. L-Awtorità tax-Xandir ikkonkludiet li l-Istazzjon Nazzjonali naqas meta għażel li ma jxandarx l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista fuq it-teżi li kien stqarrija bħala reazzjoni għas-sejħa tal-konferenza stampa tal-MUMN. Fi kliem il-Partit Nazzjonalista dan kollu jkomplu juri kemm il-Prim Ministru Robert Abela għax dajjef u daru mal-ħajt qed juża dak li suppost huwa x-xandir pubbliku sabiex jipprova jagħti l-niżriet li qed jagħmlu hu u sħabu. Il-Partit Nazzjonalista insista li huwa kommess li jibqa' jieħu kull pass meħtieġ sabiex il-PBS ma jibqax Super 1-2 u jsir verament xandir pubbliku. Preżenti għas-smieħ ta' dan l-ilment kien hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u l-Avukat Francis Zamid Dimek.